L-artist Mark Malija li miet nhar it-tlieta fl-għomor ta' 59 sena ingħata l-aħħar tislima fil-Knisja ta' Santa Marija fl-Imqabba l-ġimgħa filgħodu b'maqdes li kien ippakkjat bi qraba u ħbieb li kienu jafuh. L-aħbar tal-mewt ta' Malija ħażdet lil ħafna, b'Malija jibqa' magħruf sew għall-arti u anke għas-satira tiegħu. B'karattru mill-aktar ċajtir u kien rispettat ukoll għax kelma ma kienx jomoda u kien jgħidha kif jaħsibha. Fl-omilija li għamel durant D'Amato ħabib ukoll ta' Malija għal kif sa mill-ewwel darba li ltaqa' miegħu kien taħ mill-ewwel l-impressjoni li ma kienx bniedem soft u kien dejjem dirett. Mark kien hekk in your face. Dirett. Imma kien dirett mhux biex ikun sempliċement provokatur, hekk cheap. Kien dirett għax kien deep. Donanto nkompla jgħid b'nostalġija dwar kif Mark dejjem kien jistiednu jgħaddi ħdejh biex jgħidu kelma jew jieħdu xi ħaġa flimkien. Sema kif Malija kien iħobb juża l-kuntrast mill-kuluri fl-arti li kien tant juża tajjeb biex anke jesprimi dak li jħoss dak il-ħin. Il-qassis fakkar kif Mark kien anke jiffirma l-arti tiegħu permezz ta' ponta u malla miktuba wara, għal kif issa minn ponta malla Mark u fidejn Alla fejn anke jiltaqa' ma' dak li tgħallem tant iħobb. Mark kien iħobb lil Kristu. Kellu mħabba tal-blieħ. Għax għaraf li hemm iktar profondità mill-profondità kollha li l-bniedem jista' jilħaq. Hemm xi ħaġa oltre. Mark prova jispjega bl-arti tiegħu, prova jesprimiha bl-arti tiegħu. Imma Mark naħseb jien fehem li hemm velu, hemm portiera li aħna hawn ma nistgħux naqsmuha. Waqt il-funeral ta' Malija nġabret ukoll somma sabiħa b'risq li jelles Malta li kellu ħafna l-qalbu u kien jgħinha fejn jista'. Jirriżulta lil One News ukoll li Mark se jkun ta' għajnuna anke wara mewtu, hekk kif biqbil mal-familja tiegħu għajnejh ingħataw b'donazzjoni lil persuna oħra.